Il-ftehim li ntlaħaq bejn l-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità u s-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija ġiet introdotta sistema ġdida magħrufa bħala Post Referral Coordination li se tagħti l-possibilità li jiġi żviluppat pjan ta' kura favur vittmi ta' reati kriminali. Dan se jinkludi servizzi speċjalizzati li tkun tista' toffri l-Aġenzija lil dawk li jeħtieġu tali għajnuna wara li jaqgħu vittmi. Dan mhux biss se jressaq eqreb lill-professjonisti fil-qasam biex ikunu jistgħu jikkonsultaw aktar ma' xulxin b'mod faċli u jużaw sistema ta' riferiment komuni, iżda se tfisser ukoll aktar għarfien fl-iskejjel dwar is-servizzi tal-Aġenzija u x'tipi differenti ta' kriminalità jistgħu jseħħu. Din il-kollaborazzjoni l-Aġenzija se tkun qiegħda tagħti sapport lill-għalliema u l-ħaddiema fl-iskejjel tal-Knisja, l-istudenti u qrabathom li jispiċċaw vittmi ta' xi reat kriminali. Minn barra hekk, l-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità se tibda kampanja edukattiva fl-iskejjel fejn permezz tal-professjonisti tagħha se torganizza sessjonijiet ta' informazzjoni kontra tipi differenti ta' kriminalità li l-istudenti jistgħu jkunu suġġetti għalihom. Is-sessjonijiet se joffru pariri l-istudenti li se jservuhom fil-ħajja tagħhom meta affaċċjati b'realitajiet ġodda f'ħajjithom. Il-Ministru Byron Camilleri tenna li dan hu stil ta' politika li qed tkun adottata fejn is-servizz jittieħed għand in-nies bil-ħidma tagħmel differenza fil-kwalità tal-ħajja tal-persuni u familji affettwati. Permezz tal-Victim Support Agency qed nassistu aktar vittmi. Illum iffirmajna ftehim mal-iskejjel tal-Knisja illi permezz tiegħu nistgħu nilħqu mhux biss lil dawn l-istudenti iżda wkoll membri tal-familja tagħhom. Dan il-mod qed naraw illi dawn is-servizzi ta' diversi kemm professjonisti, kemm tal-pulizija għal persuni li sfaw vittmi ta' kriminalità jistgħu jilħqu aktar persuni fis-soċjetà tagħna sabiex dik in-naqra għajnuna li jirċievu jistgħu nagħmluhom il-ħajja tagħhom li tkun waħda aħjar. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità, Brian Farrugia, qal li l-għan prinċipali ta' dan il-ftehim u li tiġi ffaċilitata l-kollaborazzjoni bejn professjonisti psikosoċjali taż-żewġ entitajiet bl-aħjar pjan ta' sapport għall-minuri u l-familji tagħhom. Semma wkoll kif bl-istess mod l-iskejjel jistgħu jirreferu ġenituri u adulti oħrajn għas-servizzi offruti mill-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità. Wara li nedejna strateġija interna għall-vittmi tal-kriminalità, propju llum ġejna biex iffirmajna ftehim ieħor din id-darba mas Segretarjat għall-Edukazzjoni Kattolika fejn qed nersqu aktar lejn l-istudenti, aktar lejn il-ġenituri u l-professjonisti kollha li jaħdmu fl-iskejjel sabiex aħna nkunu wkoll ta' sapport għal min xi darba jew oħra jispiċċa vittma tal-kriminalità. Tajjeb tassew ngħidu li dan il-ftehim ukoll qed joħloq prevenzjoni permezz ta' sessjonijiet ta' tarif u sezzjonijiet ta' għarfien għal kwalità ta' ħajja aħjar.